F'diskors li dam iktar minn satejn Għawdex issemma biss 25 darba u ma kien hemm ebda kapitlu dedikat għal din il-gżira. Dan filwaqt li ma semma ebda proġett ġdid. Budget li ma qal xejn dwar is-sitwazzjoni tal-Gozo Channel. Budget li nesalmina li tant ftaħar bija fil-budgets li għaddew. Budget li kien ikkaratterizzat minn riċiklaġġ ta' proġetti li ilhom snin jissemmew. Budget bitnaqqis qawwi fin-nefqa kapitali għal Għawdex. L-edukazzjoni wkoll ingħatat il-ġem fil-Gżira u Ċijek kif il-Gvern qed ikkommetti ruħu biss li jitkompla x-xogħol fuq l-iskola tan-Nadur, xogħol li beda dan l-aħħar u li ilu mwiegħed li jibda għal dawn l-aħħar 5 snin. Dan filwaqt li l-Gvern ma qal xejn dwar bini ta' skejjel ġodda f'Għawdex. Klet Karwana qal li f'Għawdex se jkun hemm programm b'saħħtu ta' bini ta' toroq residenzjali, però il-Ministru naqas milli jsemmi kif naqqas il-budget għat-toroq f'Għawdex bi 3 miljuni. Minn budget ta' 11 miljun issa se jkun allokat budget ta' 8 miljuni. U tkompli l-kontroversja ta' Stewart Healthcare hekk kif il-budget ħabbar li l-Gvern alloka 8 miljun euro oħra li Stewart, inkluż għall-unika sptar li hemm f'Għawdex. Dan minkejja li l-kuntratt huwa wieħed skandalus u li ma sarraf f'ebda investiment għall-Lawċin. Dwar il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer, il-budget injora għal kollox il-Gozo Channel hekk kif dokumenta 127 paġna il-Gozo Channel tissemma darba biss. Bil-Gvern jgħid biss li se jkompli isaħħaħ dan is-servizz, iżda ma jgħidx kif. U dwar il-fast ferry il-budget jgħid biss li l-Gvern għadu għaddej bid-diskussjonijiet mal-Kummissjoni Ewropea fil-waqt li ma ta' ebda soluzzjonijiet għal problema fil-ħinijiet tal-ivvjaġġar. Fil-budget intqal ukoll li l-Gvern se jkompli x-xogħol biex issir ir-Rural Airfield f'Għawdex bil-fondi allokati għal dan il-proġett ikunu biss ta' 100,000 euro, ċifra li hija waħda baxxa immens biex jitwettaq dan il-proġett.